Meta kienet jindirizza konvenzjoni ta' ġnus Magħquda d-deputat mexxej tal-Partit Laburista Angelo Farrugia ressaq riżoluzzjoni sabiex tiġi protetta x-xhieda li tat informazzjoni fuq korruzzjoni politika. Din il-protezzjoni teżisti diġà fuq min jixet reati kontra l-umanità, iżda f'pajjiżna min jagħti evidenza fuq korruzzjoni politika fejn jistgħu jkunu mdaħħlin nies għolja fil-politika bħal ministri mhumiex protetti. Pajjiżna, Malta, għandna każijiet serji, allegazzjonijiet serji li qatt ma qed jiġu investigati b'mod serju li huma każijiet ta' korruzzjoni politika u l-Gvern Nazzjonalista għadu passiv illi idaħħal leġiżlazzjoni u makkinarju adekwat biex jagħti protezzjoni lil dawk ix-xhieda illi jistgħu jkunu importanti fl-investigazzjoni ta' korruzzjoni politika u ovvjament biex issir il-ġustizzja. Huwa saħal li f'pajjiżna l-gvern iżomm lura milli jdaħħal il-liġi tal-whistleblower filwaqt li tenna li din ma tkunx biżżejjed kemm il-darba x-xhieda ma tiġix protetta min nies li lesti jintimidawha. Spjega kif il-Partit Laburista huwa kommess li jagħmel qafas leġislattiv biex min jagħti evidenza dwar korruzzjoni politika ikun protett. Fit-tmiem tad-diskors ta' Angelo Farrugia ġie approvat vot dwar il-protezzjoni ta' min jixjed fuq kriminalità organizzata u korruzzjoni politika.